F'intervista mal-gazzetta KullŠadd, il-kap tas-segretarjat fl-uffiċċju tal-Prim Ministru l-Kurunell Dr Mark Mallia taħarsa lejn il-kampanja elettorali li waslet għar-raba' rebħa konsekuttiva tal-Partit Laburista u spjega x'kienu fil-fema tiegħu il-fatturi ewlenin li waslu għal fiduċja mill-ġdid tal-elettorat fil-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Mallia sostna li l-riżultat elettorali kien ibbażat fuq il-kredibilità u l-esperjenza tal-Prim Ministru kif ukoll fuq dak li ddeskriva bħala track record ta' Gvern li jwettaq il-wedit tiegħu. Huwa qal li l-poplu għażel il-kontinwità x'ra riżultati fil-qasam ekonomiku, fil-politika soċjali u fil-proġetti li qed jitwettqu madwar il-pajjiż. Dwar il-kampanja elettorali Mallia spjega li l-slogan Int Malta l-ħolma tiegħek il-proġett tagħna kien maħsub biex ipoġġi liċ-ċittadin fiċ-ċentru tal-viżjoni tal-pajjiż. Huwa qal li l-messaġġ kien wieħed li juri kif il-Gvern irid isarraf l-aspirazzjonijiet tan-nies f'realtà permezz ta' inizjattivi u proġetti li jtejbu l-kwalità tal-ħajja. F'dan il-kuntest semma proġetti bħal Manuel Island, White Rocks u Fort Campbell li qal li huma maħsuba biex jinbidlu f'żoni miftuħa u spazji għall-familji. Meta rrifletta fuq il-kampanja nnifisha Mallia qal li l-aktar mumenti li baqgħu impressjonanti f'moħħu kienu l-mass meetings tal-Ħamrun u tal-Fosos u ddeskrivihom bħala attivitajiet li wrew l-entużjażmu u l-appoġġ tan-nies. L-intervista indirizzat ukoll il-kuntest internazzjonali li fih saret il-kampanja b'mod partikolari t-tensjonijiet fil-Lvant Nofsani. Mallia sostna li minkejja dawn is-sfidi l-Gvern baqa' affukat fuq it-tmexxija tal-pajjiż u fuq il-protezzjoni tal-interessi taċ-ċittadini Maltin. Dwar il-futur Mallia qal li l-Gvern diġà beda jaħdem fuq l-implementazzjoni tal-manifest elettorali u semma fost il-prijoritajiet ewlenin ir-riforma tal-appelli tal-ippjanar, it-twessieħ tal-aċċess għall-IVF, aktar għajnuna lil first time buyers, sostenni l-familji u titjib fit-dħul tal-pensjonanti. Huwa sostna li dawn il-miżuri huma parti mill-impenn tal-Gvern biex ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies u jkompli jwettaq il-viżjoni tiegħu għall-pajjiż. Huwa sostna li l-ħidma tal-Gvern issa trid tissarraf fit-twettiq tal-wedijiet li saru l-elettorat hekk kif il-mandat miksub fl-elezzjoni jġib miegħu responsabbiltà akbar biex il-pajjiż ikompli mixi il-qudiem.